Il-ħadd filgħodu ntemmet Simulex 19 li hija simulazzjoni ta' salvataġġ ta' 24 siegħa organizzata mill-EFRU. Il-volontiera ħadmu biex iħejju din is-simulazzjoni fejn ipparteċipaw madwar 70 ruħ minn 14 tim ta' volontiera ta' salvataġġ minn pajjiżi Ewropej. L-eżerċizzju kien jikkonsisti f'simulazzjoni ta' terremot fil-Gżejjer Maltin fejn il-volontiera kellhom jidentifikaw u jsalvaw 25 vittma permezz ta' tekniki tal-Urban Search and Rescue u salvataġġ biħbula. Mela, bażikament dan huwa parti mill-proġett illi l-EFRU applikat għalih u ħadet mill-MCCFF fejn għandna numru ta' volontiera, eżattament 40 volontier. Minkejja li jitkellmu bilsna differenti, il-volontiera ħadmu flimkien bilan li jirfinaw il-ħiliet tagħhom biex fil-futur ikunu jistgħu jassistu f'każijiet ta' emerġenza. Net News kellem wieħed mill-volontiera li huwa mill-Portugal. It's very good because all the guys in here can train and they have different countries, different language, but they can do the same and they have the same methods of working. It-timijiet li pparteċipaw li ġejjin minn 8 pajjiżi Ewropej huma membri tal-Evolsar, l-Assoċjazzjoni Ewropea għal timijiet ta' volontiera tal-Protezzjoni Ċivili, li FRU hija waħda mill-fundaturi ta' din l-assoċjazzjoni. L-Evolsar għandha lan li jkollha grupp ta' timijiet volontiera Ewropej li jitħarġu flimkien f'dixxiplini differenti tal-protezzjoni ċivili biex bekk ikunu jistgħu jassistu bħala grupp wieħed meta tinqala xi disgrazzja f'xi pajjiż ta' xi wieħed mill-istati membri jew xi pajjiż ieħor skont il-bżonn.